biex nerġa' nqum kull meta ndunajt li missejt il-qib intajtni il-kuraġġ napprezza is-sabir kemm il-darba bżajt imma l-ħarsa ta' għajnejk is-saħħa li tajt stajt nistrieħ fuq spallejk u ma ninsaqt intentni jinqum lilek jien naf kull ma jien illum int kont dejjem hemm fit-tajjeb u l-ħażin int l-isbaħ rigal li dan id-destin. Kien drabi provajt ma nibsax jien il-ġejjien b'imħobbtek inti stajt tagħmilni dak li jien kemm il-darba bkiet għax jibsa wisq it-triq kollox kont ħallejt biex nasal fejn nixtieq intama li tajt biex qalbi ma